Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Id-difensur leġendarju tat-tim Ingliż ta' Liverpool Jamie Carragher u ibnu James li jilgħab mat-tim Ingliż ta' Wigan Athletic ingħataw iċ-ċittadinanza Maltija. Dan fuq il-bażi li n-nannu Jamie Carragher huma Maltin. Sorsi tal-Gvern ikkonfermaw mat-Times li Jamie Carragher ingħata ċ-ċittadinanza permezz ta' restrizzjoni li fost kriterji oħra taħtix l-applikant ikun dixxendent dirett ta' xi ħadd imwieled Malta. Paul Vassallo li hu n-nannu ta' Carragher twieled ħal-Qormi kien iżżewweġ mara Ingliża u ma kellhom tifla Paula u telgħu jgħixu l-Ingilterra. Paula ilhom l-ex-plejer tat-tim ta' Liverpool. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA Bjorn Vassallo saħaq li jista' jkun hemm il-possibilità li James Carragher jilgħab għat-tim nazzjonali Malti, dan minħabba li bħalissa għaddejjin diversi diskussjonijiet miegħu u ma' missieru.